Bħallum 55 sena intemmet il-votazzjoni fl-elezzjoni ġenerali tal-1971 l-ewwel elezzjoni ġenerali li ntrebħet mill-Partit Laburista minn Malta saret indipendenti. Din kienet l-ewwel elezzjoni ġenerali f'10 snin fejn il-Partit Laburista ma kienx se jħabbat wiċċu ma' kundanni ta' dnubiet mejta u interdetti. Fil-kampanja elettorali l-Partit Laburista organizza numru kbir ta' mass meetings fejn kienu jiġu spjegati il-proposta tal-manifest bit-tema Malta Maltija fil-paċi u l-progress. L-għajta l-kbira tal-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali kienet Malta marida mediċina minn tof. Bil-Partit Laburista kien imħejji sew għal din l-elezzjoni fejn kellu għajnuna mill-Partit Soċjal Demokratiku Ġermaniż immexxi minn Willy Brandt. F'din l-elezzjoni li saret f'għażla libera wara snin ta' intħil morali, il-Partit Laburista kiseb maġġoranza ta' 4800 vot fuq il-Partit Nazzjonalista. Bil-Partit Laburista żied kważi 25,000 vot fuq l-elezzjoni ta' 5 snin qabel. Fost id-deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Mintoff kien hemm dik li Maurice Dorman ma baqax iktar Gvernatur Ġenerali u minfloku inħatar għall-ewwel darba Gvernatur Malti Anthony Wamo. Hawnhekk Mintoff ukoll keċċa il-kap tal-forza NATO fil-Mediterran bin-NATO mexxew il-kwartieri tagħhom minn Malta għal Napli. Lejn l-aħħar ta' Ġunju, il-Gvern ħabbar li ma kienu se jitlu iktar bastimenti Amerikani f'pajjiżna. Fost l-ewwel prijoritajiet li semma l-Prim Ministru l-ġdid kienet dik li Malta ikollha ftehim ġdid mal-Gvern Ingliż, differenti minn dak milħuh fl-1964. B'dan il-ftehim il-ġdid ġie ffirmat f'Marzu 1972. Permezz tal-ftehim il-bażi militari Ingliża f'Malta kellha talaq darba l dejjem fil-31 ta' Marzu 1979 u f'termini tal-lum fuq il-perjodu ta' 7 snin li dan fis-seħħ Malta ħadet kważi €1.5 biljon.